Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma talb tana, lesenna u jafmana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, uri l-intijomna, għalik isma talb tana. Jesut kulet għalina, tikun bentijek ħana. Oggi su tie affrinna nobidna, ħrisna minnata għal-faj, Virġenja kollha speċjalment dawk li aktar nikkonsidraw nikkontemplaw fl-misterju tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fis-Mara Ġordan. Missierna li inti fis-Mawidi tqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-semek do fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Maria Santissima, uri l-intijomna, għalik isma talb tana. Jesut kulet għalina, tikun bentijek ħana. Oggi su tie affrinna nobidna, ħrisna minnata għal-faj, Virġenja kollha speċjalment konsidraw nikkontemplaw fit-tieni misterju tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina Mitjona, għalik ismatat tagħna, sufrita għalina li tkuni bejn għana, o Ġesu tiegħi għafrinna l-bidna, għalisna minn narna l-ferm, u ġenna l-erba' kolos, u ġenna l-erba' Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misterju tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-salt natalla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik bi kulli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik ismattat tagħna, supplieta għalina li tikun bniedem bħalna, o Ġesu tiegħi għafrinna b'nubidna, għalisna minnata l-ferm, u ġenna l-erba' kollha, speċjalment dawk li appunta bżonn ta' Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misterju tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun il-trid fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Sima lik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, kbira inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, kbira inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, kbira inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, kbira inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, kbira inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, kbira inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, kbira inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, kbira inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, kbira inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, kbira inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier, bil-Reverenz Kristus Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, orina di Dionna, elisma tratana, Gesù diretta alina, recipunni dal panna, o Gesù tiera frena divina, adesso nata inferno, o genere raccolla speciale la Kontemplaw il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema jekk fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, taqbalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, taqbalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, taqbalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, taqbalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, taqbalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, taqbalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, taqbalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, taqbalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, taqbalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Slima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malata Kalina Mitibin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, Ujna nitjomna għalik isma tal-tana, Ġesu twieta għalina biex ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, għal-isma minnajt tal-fer, ġenġenna l-rekolla speċjalment l-għabana z-noħna l-nijek. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, a te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, cementes et mentes, in ac lacrimarum vale, ea ergo advocata nostra, in nos tuos misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructus ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Tlopalina għaddisom Malla, Biex ikun jisfajna dak il-wedna Kristus. skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Osna ta' kuljum matina l-lum għafrinna d-nubitna bħalma nafru li minnuħati għalina. Daħarniex ġiġri isma minn deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malata Kalina Mitibin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Burkatorju. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Osna ta' kuljum matina l-lum għafrinna d-nubitna bħalma nafru minnuħati għalina. Daħarniex ġiġri isma minn deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malata Kalina Mitibin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem id-dinja. jistruħu fil-paċi. Verġni pura qabel it-twelit. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malata Kalina Mitibin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Verġni pura fit-twelit. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malata Kalina Mitibin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Verġni pura bqajt wara twelit. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malata Kalina Mitibin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria al-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Gloria al-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. San Giuseppe ta' Alpsafja, mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla.
Ben Alla li fdejt id-dinja. Spiritu qaddis Alla. Trinità qaddisa Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Alla. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Ta' Kristu. Mill-Knisja. Tal-ħnina. Tal-grazzja Alla. Mit-tama. Li żjed safja. Li żjed nadifa. Muxebba. Bla teba. Li tistoq l-imħabba. Tal-aġeb. Tal-parir it-tajjeb. Ta' min ħalaqna. Ta' min salvana. Xebba kollu kaqal. Xebba li tistoq kull qima. Xebba li tistoq kull foħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħnina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Mera tal-qdusija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħ tagħna. Amara tal-Ispiritu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tiba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' Lavorju. Dar ta' Deb. Arka ta' rabta l-ġdida. Bib ta' sema. Kewba ta' filodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-mitimbin. Faraġġ tal-migranti. Faraġġ tal-imniktin. Għajnuna tal-insara. Sultana tal-anġli. Sultana tal-patriarki. Sultana tal-profeti. Sultana tal-apostli. Sultana tal-martri. Sultana tal-konfessuri. Sultana tal-verġni. Sultana tal-qaddissin kollha. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Sultana mtella s-sema. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Sultana tal-familja. Sultana tal-paċi. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Tlob għalina qaddisom Alla. Nitolbu. U Alla int li joġbok issejħilna f'dan il-post qaddis li minnu semmajt il-leħen ta' Ommok Marija lil Karmni Grima u lil Franġisk Portelli u li bl-interċessjoni tal-Verġni Marija mtella s-sema minn dak iż-żmien bdejt ixxerret għad kbir ta' grazzi fuqna. Għatina qalb safja u tajba biex imexxuna mill-kmandamenti tiegħek nitalmu inħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħala nfusna sakemm ġurnata waħda niġu ngawduk fil-ġenna bi Kristu Sidna. Amen. Tleta Marijiet il-Madonna fġieħi 3 ijiem li l-ġisem ta' Marija dan fil-qabar. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Santa Marija Malla twaħina mit-tibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Santa Marija Malla twaħina mit-tibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Santa Marija Malla twaħina mit-tibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Isem tal-Missier, tal-Ilem, tal-Ispiritu Santu. Amen.